Kompli tikber il-problema tal kirjiet l-antiki tal-propjetan e kif bħalissa f'pajjiżna għawne l-uf ta' inkwetati li se jispiċċaw bla saqqa fuq rashom, jekk is-sitta d fejn joqogħdu jiddeċidi li jiftaħ kawża kontrihom. Iżda għoddim dan kollu l-Gvern qed jibqa' musiket e kif jidher li mux qed jagħti kas ta' bosta anzjani li fl-aħħar ftit snin ta' ħajjithom jistgħu jispiċċaw mingħajr post fejn joqogħdu. Mistoqsi biex jispjega x'inhu l-proposti konkreti tal-Gvern f'dan ir is-Segretarju Parlamentari Kris Aġus naqas milli jwieġeb in diskussjoni dwar kif laħjar nil-qow għal dawn id-difikulta jġodda li għetna ħabtu Bikrissa ġusi għammetti li għam għammont kbir ta' personi li għum għambeza li jisbitċaw barra fitri. Għati konna numru ta' njess li jintlaqtu min dawn l-obli għiġodda. Dwar din il-problema li għetzol u teluf ta' personi tkellem ikol il kap tal partit nazjonista Bernard Grek il-ħat li għadda. Fejn appella l ministru sa' biċiħu għazzjoni minnu fiħ. Ent, ministru Taf li għandek bomba tal-ħin li dal-wqt isplodi f'wiċċek u f'wicċna. Xinti tamel! Dawn huma mar-rejaltajiet li għet jinkwetaw lin n barra. Maria Franka Annet News.